Jiena Rita Brincat. Tawni 30 sekonda biex naddilkom parir għalkemm jiena xtaqt li kelli iżjed, però l-parir tiegħi huwa dan. Tinħlewx fuq affarijiet frivoli, affarijiet banali, ta' argumenti vojta u affarijiet oħra, għaliex meta tgħaddu minn xi esperjenza bħal din, tkunu tafu kemm ħlejtu ħin. Il-ħajja jisa biha, ħudu pjaċir biha, taqtaw qatt qalbkom. Għax dejjem hemm dawl there's always a light at the end of the tunnel. U jiena ntikom kuraġġ kbir biex tibqgħu għaddejjin fil-ħajja.